L-impjieg mhuwiex biss sors ta' introjtu għal persuna iżda aktar importanti minn hekk joffri d-dinjità u l-indipendenza meħtieġa għal ħajja diċenti. Permezz ta' programm l-Assoċjazzjoni Maltija għall-Appoġġ fl-Impjieg jew aħjar il-Mejz qed toffri sostenn għal dawk li minħabba ċirkostanzi diversi isibuha diffiċli biex isibu xogħol. Fit 3 xhur diġà nstabu 65 impjieg full-time għal persuni vulnerabbli u dan grazzi wkoll għall inizjattiva tal-Ministeru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali li waslet biex il-programm infirex fuq skala nazzjonali. Flimkien allura ħloqna il-programm ta' Supported Employment Programm illi beda propju f'Ġunju ta' din is-sena 2015 u li minnu jibbenefikaw kull tip ta' nies vulnerabbli kemm irġiel u kemm nisa ta' kull età. Il-Mejz tiġbor flimkien li NGOs u l-entitajiet governattivi li jaħdmu ma' persuni vulnerabbli. Fil-fatt din tħaddam fiha spettru wiesa' ta' nies b'diffikultajiet soċjali, fosthom nies b'diżabilità mentali jew fiżika, vittmi ta' vjolenza domestika, nies bla saqaf jew li jinsabu fil-faqar, ex-vittmi tax-xorb, id-droga u l-użura, ex-ħabsin u minoranzi oħra. Il-programm ta' appoġġ fl-impjieg huwa maqsum f'4 fażijiet. L-evalwar tal-benefiċjarji, taħriġ fil-ħiliet, tqabbil tal-ħiliet mal-ħtiġijiet tax-xogħol u superviżjoni fuq il-post tax-xogħol. Kif qaltilna Venera Mikallef li qed tmexxi dan il-proġett, il-Mejz qed tuża l-mezzi kollha neċessarji biex tilħaq dawk li l-aktar jeħtieġu s-servizzi tagħha. Biex nilħu dan il-għan qed norganizzaw diversi laqgħat mal-parroċċi u kunsilli lokali għaliex fil-ħidma tagħhom dawn jiltaqgħu ma' ħafna nies bi bżonnijiet partikolari. Sa wissu l-Mejz diġà kienet għenet 130 persuna u l-mira li sa tmiem is-sena in-numru jitla' għal 200. Iżda aktar minn numru is-sodisfazzjon joħroġ mill-bidla li l-programm qed jagħmel fil-ħajja tal-benefiċjarji fosthom ta' Matthew Borch u Andre Merċieqa li llum qed jaħdmu bħala skrivan u assistent fil-kċina. Hija tal-qalbi xi ħaġa ġdida lejja, mhux il-linja tiegħi, però looking forward biex inkompla nagħmilha. Kuntent ħafna mal-Mejz. Nagħmel magnet, borrom u hekk u ħġieġ u hekk nagħmel xogħol tajjeb. Bekk illum dawn il-persuni huma integrati aktar fis-soċjetà, xi ħaġa li twassal għal kwalità ta' ħajja ħjar għalihom u għall-familji tagħhom.